Is-sibt wara nofsinhar ġimgħa il-bogħod mill-appuntament elettorali li jmiss il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela kien qalb in-nies diversi lokalitajiet fil-Gżira Tletolijiet bħala parti mill-kampanja elettorali issaħħa lil Maltin. Il-Prim Ministru flimkien ma' diversi membri parlamentari u tal-Kabinett, sindki, kunsilliera u kandidati għal elezzjonijiet tas-sibt li ġej tkellem ma' dawk preżenti dwar diversi temi li l-aktar jaffettwaw lil-lokal tagħhom. Fi pjazza 10 ta' Deċembru f'Ajnsielem, il-Prim Ministru semma l-impenn ta' Gvern Laburista għal lokalitajiet mod speċjali fil-kuntest tal-manifest b'numru ta' proposti għal kull lokalità f'pajjiżna. Fil-bandli tal-Munxar, il-Prim Ministru tkellem ma' dawk preżenti dwar kif Gvern Laburista sena wara l-oħra olla il-pensjonijiet fil-waqt li ħolom u beda jimplementa proġetti ġodda ta' xogħol fawdex għall-Awċin. Fi pjazza l-Assunta fiż-Żebbuġ, il-Prim Ministru Robert Abela sostna li l-Partit Laburista għandu pjan ċar għall-lokalitajiet u anke għall-Parlament Ewropew u sostna kif bil-maqlub il-Partit Nazzjonalista m'għandu l-ebda pjan u qed jirrekorri biss għal diskorsi ta' firda. Il-Prim Ministru Robert Abela sostna kif din l-elezzjoni se tiddetermina il-futur ta' kull wieħed u waħda minna waqt li appella biex kulħadd jiġbor il-vot tiegħu u jesprimi il-ġudizzju nhar is-sibt li ġej.